10 siti storiċi ġew fdati b'kurazija mill-gvern li l-għaqda mhux governattiva din l-Art Ħelwa. Dan ġie mħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet imsejħa mill-istess din l-Art Ħelwa li kienet indirizzata wkoll mis-segretarji parlamentari Jose Herrera u Michael Farrugia. Il-President Eżekuttiv ta' din l-Art Ħelwa Simon Mizzi tinsab ferm sodisfatta tal-fiduċja li din l-organizzazzjoni qiegħda tingħata. U llum il-gvern xtaq jirnova u jġeddet daw l-atti ta' kurazija u mhux biss imma fdana bil-kura u restawr ta' torri ta' Witi Żurrieq li għandu bżonn ta' restawr urġenti u da sa nibdew ma li joħorġu permessi. Herrera u Farrugia saħqu li minkejja l-gvern ma jgħinx lil dawn l-għaqdiet permezz ta' flus qed jiġu kkunsidrati metodi oħra fosthom li l-istess organizzazzjonijiet ma jħallsux vatt. Jose Herrera qal li l-gvern ara fil-ħidma siwja li din l-Art Ħelwa twettaq tant li fda b'sit ieħor xtieħu ħsieb. U għamel enfasi li importanti li entitajiet bħal din ikunu kapaċi jsostnu lilhom infushom. Għaldaqstant il-gvern se jkun qed iħeġġeġ lil dawn l-għaqdiet sabiex ikollhom aspett kummerċjali bilan li jkollhom il-fondi neċessarji għall-ħidma tagħhom. U għenaqat ma' Michael Farrugia fejn ikkonfermaw li għall-kuntrarju ta' xnijat li ntqalu fl-aħħar l-iżvilupp li se jsir f'ta' Ħaġrat mhuwiex se jxekkel mill-kuntest tal-istess tempju preistoriku. Fil-fatt Michael Farrugia żied jgħid li meta siti storiċi jiġu mogħtija lill-organizzazzjonijiet, issir enfasi li s-siti jkunu restawrati għall-oriġinal u li l-iżvilupp tagħhom u tal-madwar ma jħassarx il-kuntest li fihom ikunu jinsabu. Minnaħa tiegħu is-supretendent tal-Wirt Kulturali Anthony Paċ ukoll tkellem fuq is-suċċess tal-kurazija għaliex huwa importanti li l-wirt kulturali ta' pajjiżna ma jaqax kollu f'idejn il-Gvern ċentrali imma jingħata anke f'idejn għaqdiet mhux governattivi u volontarji. Għal dawn l-aħħar 10 snin din l-Art Ħelwa kienet ġiet fdata bil-kura tat-Torri l-Aħmar, it-Torri u l-Batterija ta' Santa Marija, it-Torri ta' Winja Kurt, it-Torrijiet Mamo ta' Dwejra tal-Allis u Qalet Marku, kif ukoll iċ-ċimiterju tal-Protestanti magħruf ukoll bħala Ġnien il-Mistrieħ. Dawn reġgħu ingħataw b'kurazija f'idejn din l-Art Ħelwa għall-10 snin li ġejjin u magħhom żdied ukoll it-Torri ta' Witi Żurrieq.